Il-Partit Nazzjonalista ddefenda lil membri fil-grupp ta' spjunaġġ tad-deputat Tonio Fenek billi qal li għandhom dritt ta' assoċjazzjoni. Iżda fl-istess ħin deputati tal-istess partit ma jistgħux jiggarantixxu li dawn il-membri m'għaddewx informazzjoni sensittiva tas-servizz pubbliku. Tista' tiggarantili li ma ħarġet ebda informazzjoni sensittiva minn uffiċjali pubbliċi li ma kellix toħroġ? Mela, le, jiena ma nistax nigarantilek. Għal Ryan Kallus huwa dritt li taġixxi bħal mamlu dawn uffiċjali pubbliċi, waqt il-ħin li matulu kienu mħallsa biex jaħdmu favur in-nazzjon. Anka jekk inti għandek id-dritt bħalma kulħadd suppost għandu f'pajjiż demokratiku, jekk intix persuna fiċ-ċivil jew persuna li ma taħdimx fiċ-ċivil. Ir-regoli tas-servizz pubbliku li jitkellmu ċar dwar aġir bħal dan saru fl-2011 fi żmien Gvern Nazzjonalista. Fost oħrajn ir-regoli tkellmu dwar karigi politikament ristretti. Iżda issa Jason Azzopardi dawn ir-regoli huma dittatura. Wis inqas ikunu ġo Google Group u jibatu waqt il-ħin tax-xogħol suġġerimenti għal abbozz ta' stqarrija li mbagħad intużat mill-PN. Taqbel miegħi jew le? Jiena ħanajdlek x'inhu naċċettabbli. X'għandu x'jaqsam l-Azerbajġan Dak il-niżvelat. Staqsejna jekk għal Ryan Kallus u Jason Azzopardi huwiex tajjeb li politiku jipprova joħloq aħbarijiet negattivi dwar Malta u jxerridhom ma' aġenziji internazzjonali dan billi juża uffiċjali mħallsa minn flus il-poplu Malti. Prova jwaqqafna Matthew Bonnet li jieħu ħsieb il-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista u li hu stess kien imdaħħal fil-Google Group Finance Shadow Group. Għallik tajjeb li Tonio Fenek jgħid naqilbuha bl-Ingliż ħajoħodha għal Eurostat għalik dik aċċettabbli. Le ma weġġibtniex. U aċċettabbli li Tonio Fenek jgħidlek naqilbuha bl-Ingliż ħalli joħdu għal Eurostat. Il-kellima tal-Partit Nazzjonalista ma kienux komdi u jiġbu l-lanqas dwar x'isir jekk jirriżulta li nħarġet informazzjoni sensittiva. Għal darb'oħra intervjena Matthew Bonnet. Jekk jirriżulta li ħarġet informazzjoni sensittiva ħadd irtira kliemek allura?